Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Fino, CMYK Advertising, Nestle, Autopaint International, Logo Graphics, WasteServe, The Convenience Shop, Angelika Xikluna, Francesca Tart Portelli, Max Factor, Alcott, Agenda Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, Candelicious u Twisties. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-Emcast. Fuq l-applikazzjoni Instagram qed naraw żieda ta' nies Maltin li qed iħallu impatt fuq l-udjenza tagħhom. Dawn it-tip ta' nies jissejħu influencers u kollha jinqasmu f'kategoriji għalihom bħal mużika, sport, artisti, moda u aktar kategoriji differenti. Naraw kif il-kontenut li jtellaw u kemm xejn varjat peress li għandhom professjonalitajiet differenti. Naraw ukoll imma kif għandhom simili it-tip ta' sponsors li jkollhom kemm fuq il-biss u anke fuq affarijiet ta' teknoloġija. Xi ħaġa oħra li għandhom inkomuni hija it-tip ta' interazzjoni li jkollhom mal-udjenza tagħhom billi jagħtu avviżi dwar prodotti li jkollhom x'jaqsmu mal-linja tal-professjonalità tagħhom. Xi ħaġa li jagħmlu l-influencers hija li xi kultant itellgħu posts biex jagħmlu kuntatt mal-udjenza tagħhom stess. Din importanti li ssir meta tkun influencer għax hija mod biex biha iżżomm lill-udjenza tiegħek aġġornata. Nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Int min Int. Illum programm partikolari se nkun qed nitkellmu fuq social media, influencers u l-użu tal-medja soċjali. Bejnietna għażilt li nippreżenta dan il-programm għax qaluli min se jkollna mistiedna llum. Araw taqtawx l-ewwel mistiedna li se jkollna min hi. Mux se saqsikom jekk araftu għax Alla ħares le, ma għanna l-lira, kif int? Tajba, grazzi, minti? All right, mux ħażin, thank you for asking. Isma, il-focus tal-program tal-lum huwa social media. Sinti persuna li meta bdejt il-karriera tiegħek. Ma kienx hemm social media. Social media ma kienx
ma kienx jeżisti. It-change, kif rajta? Ġifieri minn żmien fejn kont toħroġ diska u toqgħod iċċempel tar-radio fuq it-telefon u DJs individwali u tgħidhom isma' jkollok xi slot talija u għara x'ma tagħmel biex iddoq id-diska aħna għaddilek CD and all of that. Dik inbidlet kompletament. Illum il-ġurnata kważi tibgħat email, social media post and the announcement is done. Eżattament, anzi, pjuttost jekk pereżempju tagħmel post fuq social media tista' tiġi kwotata mingħajr qasbiss isaqsuk. Jekk tistax tiġi kwotata. Dik hija problema kbira llum il-ġurnata. Fil-fatt xi ħaġa li kont se nsaqsik inti anka minn meta ovvjament il-karriera tiegħek anka l-ħajja personali tiegħek inbidlet ħafna. Llum il-ġurnata inti omm ukoll. U allura do you future proof what you're posting on social media? Ġifieri tibda tgħid isma' tibda tgħid ħanqod attenta x'ngħid f'dan il-każ għaliex jista' jkun illi. Ħanajdlek naħseb illi minn dejjem għamilta minn qabel ma kien hemm is-social media. Niftakar darba għamilt intervista ma' ġurnalista partikolari illi kienet ħabiba ta' ommi. U l-intervista ħarġet u meta qrajt l-intervista u meta qrata miegħi ommi għalt li din l-intervista hija l-ar intervista li qatt għamilt u l-ewwel waħda u minn issa l-qudiem ħanitkellmu dwar l-affarijiet u ħanaraw kif għandek tagħmel l-intervisti. U naħseb minn dakinhar bdejt ninduna kemmi importanti u kemmi powerful il-kelma miktuba. Allura dejjem noqgħod attenta ħafna x'ngħid u x'nikteb, niċċensura li l-nifsi imma b'mod uman u b'mod empatiku lejn ħaddieħor. Issa inti fix-xogħol tiegħek ovvjament diġà biżejjed titlaħħaq ma' xogħol tiegħek ta' artista when it comes to songwriting, filming, fotografija, l-affarijiet kollha li dak. U issa social media wkoll. Kemm tippanikja kultant jew kemm tinkwita kultant li tqum filgħodu tgħid ma m'għandix nippost jew ili ma nippostja xi ħaġa fuq social media u ħajkolli b'xi mod jew ieħor nivvinta xi tip ta' content jew xi ħaġa. Jiena naħseb illi jiena minn ġenerazzjoni li forsi jien minn naħa tiegħi ma nħoss illi taffettwani daqshekk. Għalija l-ewwel xogħol tiegħi primarju huwa dik ta' artista, ġifieri li jiena nikteb il-mużika tiegħi, nkun kreattiva, nkun innovattiva, u mbagħad finalment ikolli live events nitla fuq il-palk u nirregala l-udjenza tiegħi xi ħaġa li huma ma jistgħux jixtru. Il-focus jibqa' dak. Eżattament, il-focus tiegħi huwa dak. Però ġieli ovvjament ikun hemm kumpaniji li saqsuni li nagħmel endorsements u jkolli nagħti lura. U hemmhekk hemm ċertu responsabbiltajiet li. Mbagħad hemm ir-responsabilità u daw in-nies qed jgħinuni nerġa' ninvesti fil-mużika tiegħi, ġifieri. Ekku, tkellimna fuq il-focus hemm nies illi il-focus tagħhom huwa actually social media. Ejjew nagħtu ħarsa wkoll daqsxejn lejn dawk li huma il-social media influencers lokali u li huma l-iktar popolari. Intom tafu min huma l-iktar nies Maltin popolari fuq Instagram? Aħna milna ftit ta' riċerka u sibna dawn ir-riżultati. Fl-ewwel post hemm Stella Cini. Waraha hemm Sara Zarafa. Imbagħad insibu lil Madeline Baldacchino. U wara lil Graziel Camilleri u fl-aħħar iżda żgur mhux l-inqas għandna lil kantanta Ira Losco. U jekk se titkellem fuq social media influencers Maltin, l-aħjar persuna biex ikollna bil-qeda hawnhekk magħna fuq is-sufan hija Sara jew inkella Sera Zarafa x'għandna ma ddeċidejniex x'ngħidulha kif int l-ewwel ħaġa. Inti persuna li ovvjament differenti minn Ira hija artista, l-fokus tagħha hija l-mużika u s-social media hija għodda. Inti l-istorja tiegħek daqsxejn iktar differenti għaliex inti fir-realtà is-social media huwa x-xogħol tiegħek. Kemm il-darba tqum filgħodu tibda tħares li id-dajri tiegħek u tibda tgħid ma jien m'għandix nippost jallu m'għandix ġurnata daqshekk interessanti. Kemm tiġri dik il-ġurnata u dik naħseb tiġi il-ġurnata fejn I fell in love more with my job għax hija l-ġurnata fejn trid tħaddem moħħok biżżejjed biex tgħid illum jien xi nikkreja differenti milli krejajt eżempju x-xahar l għadda. U hemmhekk tibda pereżempju riċerka tiegħek fuq Instagram pereżempju fejn tidħol u tibda tgħid ifma dan ir-ritratt x'nista' nagħmel differenti biex nagħmluha aktar appealing għan-nies pereżempju. U ma tibdaw diħlina aktar affarijiet differenti bħal x'ħanilbes, il-makeup, xari. Ġifieri, kemm tippjana inti?
nippjana naħseb a month ahead for every photo. Għax tant kemm tkun trid tara l-location, it-temp, dik vera ħaġa diffiċli għalina, it-temp. Bisem jkolli xi libsa bitchingi jew bistrapless, u jien ma jintuffija, ħaniprofa nippoża mom bad Najdu kif imma. Għat bidlitlek xajdulu se tilbes. Iva. Ġili biddilt ma ġili I had to just stick it up. Isma, eżat, le, għaxina ek najdilom, meta niġbidu per eżempju videos u ek. Najdilom hija ma doffi dejjem fjannar b'xi bikini. Video ta' sajf ġeneralment jitterġa' Sajf xi coat tal. Ma jitoma ta' posta jagħmlu, ta' jitoma ta' posta jagħmlu. Ma jkollok xejn tagħmel, just need to. Inti, il-linja tiegħek bej dik li għal-ħajja personali u dik li għal-ħajja pubblika, kemmi blurred, kemmi defined, kemmi diffiċli. Ira, anka forsi għax hija ġenerazzjoni differenti, ira l-istess ġenerazzjoni. Aħna nafu fejn l-linja ta' dak li hu privat u dak li huwa pubbliku fil-każ tiegħek. Lena aktar diffiċli, għax kultant fil-fatt ikolli like a talk with myself u ngħid, am I exposing too much, jien qed nurjhom wisq, but then again, I use Instagram stories mainly to show them jien x'niġri fil-ġurnata tiegħek omtu kelli wiċċi kollu ponot jew jekk omtu ma kelli xabtet nuħu ritrat jien ħanajdilhom. And I don't mind having that connection, that communication with my followers. U allura ira ftit ta' żmien ilu rnexxiela tippjana tieċ mingħajr ma tgħid lil ħadd. U tafża lin-nies wara li sar da kollu ġastella It was pure genius. Jiena iktar ma jonqos li xari u iktar ma nixxih iktar ngħid jekk qatt darba nasal biex niżżewweġ probabbli vera. Imma ħanajdlek. Insifer xi drive-through chapel and I just get it over. Imma ħanajdlek x'kienet il-ħaġa. Meta jiena kont qed nistenna t-tarbija tiegħi, ġrat fl-iktar mod li ma kontx pjanajtu, fl-iktar żmien fil-karriera tiegħi li rġajt kont f'pik oħra fej tista' tgħid li l-għajnej kienu kollha fuqi. Allura il-hormones għamlu minn tagħhom. Kont iktar kelli dak l-element ta' protezzjoni li bdejt inħoss li ġi violated, però fil-verità ma kelli l-ebda dritt laqqas li naħseb hekk għax meta tkun persuna pubblika tibda tinduna li ċerti affarijiet ma jqpawx tiegħek, imma ċerti affarijiet li huma personali li tkun tixtieqhom li jqpaw tiegħek tista' tipproteġġihom. Naħseb li inti taf xi ħaġa dwarha wkoll għax rajt ukoll dal-aħħar li għamil xi ħaġa simili ħafna. U anke pereżempju when it comes to boyfriends or new relationships, trid toqgħod naqgħod. Inti kontrarjek, jekk ma tippostjax li ġara xi ħaġa, jgħidax ma qalet xejn. Imma in a way, xorta ħajindunaw, trid jew ma tridx peress li int għandek ħajtek fuq social media, ħajindunaw dik il-qit il-ġdida ta' min qed taqbel għajda jew dak ix-shadow warajk ta' minnu. So either way ħadd inqabad ma' process. Ma jista' jkun ħok ukoll. Xi kultant hekk jgħidu dik ta' min kienet dik u dik li tbaħ ħaġa wkoll li fir-ritratti it involves everyone, il-familja kollha tiġi affettwata. Il-mami toħod lir-ritratt, ikolli bżonn xi qid ta' xi ħadd Tommy sejjejni hija. Everyone gets involved. Ma tasal li tippjana tiex inti u ma tajtx lill-followers tiegħek bih, taħseb. Imma kien naħseb it-tip ta' persuna li tkun fis-sens, pereżempju, jiena minix ma nafx, il-fashion kienet dejjem importanti fil-karriera tiegħi, però mhux l-ewwel ħaġa bħalma tkellimna qabel. Għal Sara naħseb li hija facet importanti ħafna fil-karriera tagħha. Allura, għalija tipo l-affarijiet li ħafna nisa forsi jieħdu ħafna gost bihom ftit. Jiena ħadd gost bihom, imma ma nafx isu. Kien isu event għalija. U inti naħseb tant kantajt f'tiġijiet. Mhux daqshekk. U ġejt nistidna tiġijiet li tibda tajt isma'. Mhux daqshekk. Għax jiena ta' sħabi biss inħobb nagħmel, issa dal-aħħar bdejt nagħmel naqra oħra, ma mhux daqs kemm taħseb. Le, però isni qed norganizza konċert kont. Allura għalija kienet xi ħaġa, issa qed tagħmel pereżempju r-ritratt tiegħek fuq Instagram. Ta' dakinhar, fimt? Issa, inti ġili maġna jisaqsuk actually ħafna nies jgħidlek imma inti l-ħajja tiegħek vera hekk kif inhi. Meta x'tajdilhom? Għasien stess ma naf kif spiċċajtek, għax dik is-sabiħa, għax inkun studenta u gradwajt minn Creative Media Productions. U jisni dejjem kelli l-ħajra li insir modella full-time meta nikber, imma ovvjament hawn Malta l-affarijiet kienu aktar dejjem differenti. U l-mam jekk għattila xi 3 years ago, tara if I'm not going to do a full-time job now with my modeling career, qatt ma ħassib.
U il-mami was very supportive, għart li nejnek u namlu għaflimkien. U għasilni kważi 3 years full time u I don't regret it one bit. Ovvijament parti kbira mix-xogħol tagħkom it-tnejn ma forsi anke fil-każ ta' Sera huma l-endorsements. Kemm hija diffiċli bħala persuna biex tibda illum il-ġurnata li tistabbilixxi ruħek li ġib l-endorsements tibda s-sereħ fil-biċċa tax-xogħol. Imma l-ewwel ftit endorsements kemm kienet diffiċli biex ġibhom dawk. Ara, naħseb l-aktar ħaġa diffiċli mhux l-endorsement biex tara int what is your style and what kind of person you want to be on social media. Once you learn your line or your path through social media, tkun eħfef biex inti tkun taf per eżempju jisma' dik il-brand ħataqbel aktar mal-istil tiegħi. U l-aktar ħaġa importanti li you can't accept everything, mhux kollox hu l-istil tiegħek at the end of the day. U l-ar ħaġa li taċċetta xi ħaġa li m'intix komda fiha. Xinkella ma tkunx onesta. No. Jiena fil-passat ovvjament ma kienx hemm pjattaformi soċjali, il-pjattaformi tagħna kienu jekk inti kantanta ħatider pereżempju f'xi festival jew whatever. U insellimlu minnaw Howard kien wieħed mill-ewwel persuni naħseb li beda jieħu l-ispunt minn barra u juża din il-ħaġa l-endorsements biex jiena nkun nista' nerġa' ninvesti fil-mużika tiegħi. U qed inħares li l-passat kien hemm ħafna endorsements u dejjem bħalma tajt Sara. Kont nemmen fil-prodott illi qed inbih għax il-kelma mhix daqshekk sabiħa, imma nemmen fil-prodott illi qed nuża jiena u illi qed nidher bih. U dik hija l-aħjar ħaġa. Mistoqsija li tnej li intom u nixtieq li tnej twiġbu għal tinkwitakom l-overexposure. Speċjalment fuq illum il-ġurnata fejn qed ngħixu fuq social media fejn kulħadd u għadak. Kemm tridu toqgħodu attenti minn overexposure? Pereżempju ira jekk inti qed tagħmel X Factor. Kemm toqgħod attent li you pace yourself u ma tagħmilx ħafna affarijiet oħra x'tibda tgħid. Tibda tażel b'mod intelligenti u bli jaqbel lilek u l-brand tiegħek għax issa meta jkollok brand tibża għaliha. U once li tinduna li mhuwiex hobby li hu xogħolok, l-affarijiet jinbidlu ħafna. Eżattament. Anka the way you look at it, it's different from dak hemm nieħu gost nagħmlu milli isma' dan xogħli. Mhux hekk. Sew hemm differenza. Ħanajdlek u għal-mara, sfortunatament, I'm going to differentiate between genders. Għal-mara hija hemm iktar ħin involut biex tipprepara ruħek u tmur tagħmel xi ħaġa. Totally. Hemm min jgħidlek u hija mhux 5 minutes, u hija mhux tiġi twerżaq fuq il-palk. Le, thank you very much. It takes a lot more thought and time. Dek tarom kam għandek likes fuq Instagram? Jiena sissa għadni nagħhom, imma ħafna. Le, ta' mhux daqshekk. Ifhem, it is my full-time job u nifhem li Instagram are heading to the right direction. Imma ma naħsibx li hija ħaġa ħażina, anzi naħseb ħatejn ħafna żgħażagħ. Ħaġa tip ta' competition li jint għandek aktar minni jew għala dik aktar sabiħa minni ġifieri le, it doesn't work that way. At all, ġifiri nemmen li they're heading to the right direction. L-aħħar mistoqsija. Kieku jkollu jina nara ħafna anka ovvjament naħdem ma' nies li l-involuti ħafna social media u tara ħafna żgħażagħ il-ġurnata anke għadhom żgħar li jgħidu jiena hemmhekk nixtieq nasal. Nixtieq nasal fil-punt fejn ħajti nitfaħħa fuq social media. Kemm għandu joqgħod attent dak li jkun? Once li you went completely public with your life, la darba tiddeċidejt li titfa' ħajtek hemm barra. Kemm trid toqgħod attent għax trid trabbi oxra. Trid trabbi oxra fuq il-kumment. Tkun lest għal kull kumment li tista' timmaġina. And people keep on surprising you with their comments. Ġifri sissa jien ngħidilha that was a really good one. Ġifri they keep on surprising you. Li trid kollok oxra taf ħafna u trid tkun taf għal xiex indieħel. Jekk inti tkun taf għal xiex indieħel, you're heading in the right direction. U jiena nemmen li jrid ikollok talent ukoll. Ma tistax tipprova tagħmel għal xi ħadd ieħor jew tkun trid tkun bħal xi ħadd ieħor jekk inti ma ssibx dak li inti verament tajba fih jew tajjeb fih. That will be very short-lived. Eżatt, ma tistax Sarah, she dedicates a number of hours to what she's doing. Jiena ukoll. Ma tistax taqbad u tajt ħajn nixtieq nkun kantanta. Imma mbagħad nixtieq inqum pereżempju kuljum fil-11 ta' filgħodu u jiena f'darba fin nirrekordja song waħda. No. It's not gonna happen. Tajjeb, mela, grazzi ħafna se kwat nitkellmu magħkom minna u ftit tal-ħin ieħor aħna li ser nagħmlu huwa li ser nifqu għal ftit reklami u mbagħad eżattament wara ngħaddu għal
fake news. Qabel però ma morru għal-riklami u anka għal-fake news, nixtiequ nirringrazzjaw il-lecturers kollha tal-MCAS kif ukoll il-daw il-kumpaniji li mingħajr lejnuna tagħhom dan il-programm ukoll ma jkunx jista' jsir. Fosthom Fino għall-Amara, CMYK Advertising għall-kuluri tas-set, Grazzi Autopaint, International għaż-żeba, Logo Graphics, Wasteserve u Nestle. Nilqawkom għal-bulletin ieħor tal-aħbarijiet. Nibdew billi nsemmu li riċentament ċertu Instagram influencers irriklamaw prodott tal-wiċċ ġdid. Wara li ħajru l-udjenza jippruvawh, wassal għal epidemija sħiħa għaliex bosta nies spiċċaw ifittxu għajnuna medika wara li jużaw dan il-prodott. Ftit mill-vittmi li tkellimna magħhom u rew ċertu sintomi allarmanti. Kien hemm minnhom illi wiċċhom imtela kollu ponot li fihom daqs Mount Everest u kien hemm irġiel illi waqalhom is-stuf tad-daqna u ma reġax tela. Għadna s'issa qed nistennew lill gvern biex iħabbar aktar dettalji dwar din l-epidemija li qed tinfirex b'rata maġla. Aħbar ġdida li l-flyover tal-Marsa qiegħda terġa' tibda ċedi bil-mod il-mod. Din diġà seħħet ftit xhur ilu meta kienet għadha qed tinħadem. Il-kru tagħna qegħdin il-Ministeru tal-Infrastruttura u qegħdin jafżawna lil Ministru konċernat ta' ħass ħażin x'insema b'din l-aħbar u qed ituh għajnuna medika. Fi żviluppi riċenti ċertu memes dwar każijiet politiċi qed isiru illegali. Kull min jinqabad jagħmel meme jew jitfa' meme fuq il-mezzi soċjali ħajeħel multa ta' 3,000 euro. Dan għaliex ċajt u memes dwar politika m'għandhomx jittieħdu b'mod satiriku iżda serjetà. B'hekk sinjuri ġejna fit-tmiem ta' din il-ġabra ta' aħbarijiet. Jiena Mattias Brancaleone nirringrazzjakom u nsellmilkom. Welcome back, nilqawkom lura għal-programm. Ser ngħaddu biex nagħmlu il-logħba li nagħmlu matul dan il-programm. Aħna mal-guests li jkollna dejjem nagħmlu logħba differenti, ta' kull ġimgħa jkollna nitgħallem logħba ġdida jien. Il-logħba tal-lum żamma wili sempliċi għaliex clear li meta tkun logħba b'regoli komplikati jirnexxielu naffiġa. U se nilagħbu xerejz, ser nagħmlu għal ser nagħmlu dan il-ċentrin teknoloġiku ma' raskom. Inkun qed inwaħħlu isem ta' personalità ma' raskom u jekk l-isem jagħtu waħħal ma' rasek ira b'xi mod jew ieħor tittik il-clues biex taqta' minn hemm. Issa, disclaimer għandna nkwit kbir fuq din il-logħba għaliex it-tnejn li huma din jinkwetaw li mhux neċessarjament ser jaqtaw daqs kemm qed jaħsbu. Però nippruvaw irridu. Nippruvaw. Nibdew bik int, ejja ħabdew bik ejja ħarġ mela. Ħanqabadlek di ma' rasek jekk ma jimpurtax. Nispera li m'għandek xi xut wara u qed inħabbatlek l-istyle ta' xar. Ħanibdew b'waħda. Waħda ħafifa. All right, okay. All right, mela. Ħanamlu. All right. Inkun nafu ma mhux. Wiwa tiegħi ħanamlu bil-kant ukoll. Ejħabberkom. Imma ma nafx jismu ġej, imma ma nafx jismu. Ara, tittaqbad ismi. Tittaqbad ismi. Imma żomm l-ewwel biċċa biss. Nisa ngħid kantant. Mela. Ma ma nafx jismu. Kif ħanajdilha? Għax l-isem il-problema. L-ewwel biċċa tismi. Dawk it-t-shirts li għandhom. Freddy Portella. Yes, sorry, ejja. Promise ma kontx qed ngħinha, promise ma kontx qed ngħinha, mela. Jien minix tajba l-dallop. It-tinix waħda diffiċli ħafna. Le, all right, okay. All right. La żammejna mat-tema tal-kantanti ħanamlu da. Baċevil biss, baċevil spiss. Hooligan. Brava. Yes! Da tafu! Għanelek ftit naħseb dejna nifmux tismawx ma tismax. Mela, x'namlu għoddejn dinnaħa, mela, maġġara xej, mela. Ħanaraw. Tkunx kattiv. Sattinijat fadal. Ġasta xanna bżon nimlew ftit. Ħanaddu naqaħejn. Mela,
Dan huwa persuna illi fil-letteratura Maltija għat-tfal. Trevor Zara. Brava. Tara kif taf. Et naqbad ir-ritmu. Isma' hija tiskantani inti. Mela. Għamlu l-aħħar waħda u mbagħad mill-ewwel ngħaddu għalira. Mela, da kien karattru illi kien f'live show li jisiraw Malta li sar popolari ħafna li huwa satiriku. Satiriku, Mela. Issa think of the local version of I'm gonna take my horse to the Old Town Road. Xaħat li jkun fuq Ziemen. bil-kappell. Cowboy. Johnny il-cowboy. Tara. Daso, mux cowboy. Il-kaj. Cowboy. Eżatt, għax titkissira. Mela, tajjeb, mela, Sara, Sera, sorry, ħarbat lek xarek. Ma jimportax. Ħaniġed in-naħas, sajk ma jimportax, mela. Ħanamlu. Issa il-problema jekk jien ma nkunx naf minnu dak li hemm. Issa naraw dik kif se taħdem. Ma ħatejni, ejja ħatejni. Mela, all right, mela, ħanibdew b'waħda faċli, all right? Għandu program kull nar ta' ġemma fil-axija. Zor, Pjazza Party. Maħna, all right, ok. Kell impersonation tajba jaħasra ma stax namela. Għax kont tamil lek Mela, ejja namlu di. Kem kont inħobba. Mela da kien teledram nasab fuq TVM, dram ta' daħ. U kien, kif ħanna minna? Kienet tħobb il-pappagal. Xaraħmar. Xaraħmar, dwifer gbar. Mux jismu għaw Ray li kien. Le, karattru mara femminili. Mara femminili. Mux Interpretata- għad jisma Belinda? Le. Le, dik kienet animator il-Mr. Nistaw Village. najdu li mur show. Nistaw, ejja. Deċeduti. Waħda xaraħmar bidwifer. Raħmar bid-dwifer. Ma nafx jisima ta' All right, Gladys. Ok. All right? Gladys, all right, ħanamlu l-aħħar waħda u nifqu bdi. Għalix qed jgħidu li l-ispiċċa l-ħin. Ma di inti tittejni. Di inti tittejni. Kantant, kbir, xaru nokli. Willy Manjon. Le, u l-mara l-istess qata xar. Jodie Meikon. Importanti li dik il-Universal, il-Universal clue biex taqta l-ġewda. U l-clue li jmiss kienet ku kellhom kelb. Kien ikun poodle. Le, mhux vera, insomma. Naħseb nistgħu ngħidu li l-logħba marret tajjeb b'xi mod jew ieħor rebħet Sara. Ma nafx kif. Għalix Blajnuna tagħkom it-tnejn. Kenna ngħinuha ħafna bi Gladys, però aħna bil-lesta l-programm tal-lum, grazzi ħafna. Thank Grazzi you. ħafna. Grazzi lilkom tal-ħattu paċenzja u għattu tarawna wkoll. Nirgrazzjawkom tal-li rajtu dan il-programm u grazzi wkoll lill-Aġenda Malta Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, Candlicious u Twisties tal-Hampers illi wkoll tawna biex nagħtu lill-mistiedna. Grazzi wkoll lil Francesca Portelli għal-makeup, grazzi wkoll lil Alcott għal-ħwejjeġ u għal darbohra grazzi lilkom tal-li qattu taraw lilna. Mittin kollu ta' int minint, dak kollox għallum u aħna nerġgħu taqgħu darbohra. Ciao ciao. Grazzi lil Fino, Assufan, CMYK Advertising, għallajnuna fis-set, Nestle, Autopaint International, Logo Graphics, Waste Serve, għallajnuna fis-set, The Convenience Shop, Angelika Xikluna, għall-Irtok, Francesca Tart Portelli, għall-Irtok, bi prodotti Max Factor.
Alcott għal-ħwejjeġ ta' Frank. Agenda Bookshop, Paparazzi 29 Restaurant, Candelicious u Twisties għal-rigali tal-mistednin.